Il-Qorti Kostituzzjonali ġiet imħeġġa biex ma tħallix aktar mir-reati li allegatament wettqu minn uffiċjali tal-Bank Pilatus jiġu preskritti b'tattiċi ta' dewmien. L-Avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi għamel it-talba l-ħamis filgħodu hekk kif il-Qorti Kostituzzjonali preżeduta minn Prim Imħallef Mark Cuti flimkien mal-imħalfin Giannino Caruana De Maio u Anthony Ellul żammew l-ewwel seduta ta' kawża mresqa mill-Avukat tal-Istat. Azzopardi rimarka li diġà huwa tard wisq biex jitresqu akkużi dwar mill-inqas tnejn mir-reati serji indikati fl-inkjesta maġisterjali dwar ħasil ta' flus li twettaq mill-Bank Pilatus u li issa m'għadux jiffunzjona. L-ewwel reat gravi huwa dak relatat ma' dikjerazzjoni falsa lill-awtorità pubblika, reat li ġor sentenza ta' massimu ta' sentejn ħabs. It-tieni reat gravi, is-sħubija f'organizzazzjoni kriminali, huwa punibbli b'piena ta' bejn 4 u 9 snin ħabs, flimkien ma' multa ta' aktar minn 116,000 euro. Jason Azzopardi żvela li fiż-żewġ reati, riżultat ta' tkaxkir tas-saqajn tal-Maġistrat Nadine Lija bl-għajnuna tal-Avukat tal-Istat u tal-Kummissarju tal-Pulizija, dawn il-każi ġew it-tnejn preskritti. L-Avukat qabbel it-trattament tal-uffiċjali tal-Bank Pilatus ma' dak ta' persuni li b'kuntrast kienu tresqu fil-pront taħt l-istess artikolu 188 fuq skandli tal-VAT u l-VRT u akkuża lill-Istat illi ħa azzjoni biss kontra l-ħuta żgħira filwaqt li ħalla l-akkużi kontra Antoniella Gauci jiskadu. Wara li Azzopardi temm jagħmel l-argumenti tiegħu l-imħalfin issospendew fil-qosor is-seduta u rtiraw fl-awli bid-deċiżjoni finali mistennija tingħata nhar il-ħamis, 24 ta' Novembru.